Fl-istess jum li sar magħruf li Malta rreġistrat l-akbar surplus fost il-pajjiżi kollha tal-Unjoni Ewropea matul l-2017, il-Ministru għall-Finanzi Edward Scicluna ippreżenta t-tieni budget tal-leġislatura l-ġdida b'sensiela ta' miżuri ġodda u oħrajn estiżi li se jkomplu jifirxu l-ġid li qed jinħoloq fost il-familji Maltin u Għawċin. Bit-tema għas-sena d-dieħla ta' Malta ngħixu s-suċċess, il-Professur Scicluna qal li l-Gvern żamm sod il-viżjoni tiegħu li jara li l-pajjiżna klassifikat fost l-aqwa pajjiżi fl-Unjoni Ewropea sew ekonomikament u soċjalment. Qal li din il-viżjoni mhux biss saret realtà, iżda qed tiġi aċċettata tant li qed tittieħed for granted. Sena wara sena, xahar wara l-ieħor qed inkomplu niksbu aktar riżultati pożittivi. Dan sew f'dak li hu tkabbir ekonomiku, żieda fl-impjiegi, tnaqqis fil-qatt, inkluż dak taż-żgħażagħ, surplus fil-kont pubbliku u ieħor fil-kont estern tal-pajjiż, żieda fl-investiment minn Maltin u barranin, aktar innovazzjoni, żieda fil-konsum privat, żieda fl-esportazzjoni u fis-settur turistiku, inkluż żieda fir-rotot tal-ajruplani lejn pajjiżna, tnaqqis fid-dejn nazzjonali u l-bidu ta' fond imdaqqas bi-skop ta' investiment soċjali għal uliedna. Waqt li sostna li l-miżuri li daħħal il-Gvern waslu biex dawk il-familji mċaħda mill-aktar ħwejjeġ bażiċi naqsu bl-eluf mill-2012, il-Gvern se jdaħħal miżuri li jkompli jtejbu l-kwalità tal-ħajja tal-familji. Fost diversi miżuri mħabbra, mis-sena d-dieħla il-Gvern se jżid il-Children's Allowance għall-familji bidħul taħt l-20,000. Żieda ta' ġurnata oħra lif, ċekk ieħor f'rifużjoni ta' taxxa, żieda fil-pensjonijiet lil pensjonanti kollha ta' €4.50 li jinkludi l-kumpens tal-għoli tal-ħajja ta' €2.33, żieda fil-benefiċċju tal-kera u skema ta' għajnuna għal persuni li jgħalqu 40 sena u ma jingħatawx self mill-bank. Fl-istess waqt, budget ieħor bla taxxi ġodda. Il-Ministru għall-Finanzi sostna li dawn il-miżuri se jidħlu fis-seħħ waqt li l-Gvern se jassigura s-sostenibilità tal-finanzi tal-pajjiż. Fl-isfond ta' dan kollu, il-Gvern se jiżgura li l-finanzi pubbliċi jibqgħu sostenibbli billi jkomplu jirreġistraw għat-tielet sena surplus fil-fondi pubbliċi. Fl-istess waqt, il-weda tiegħu li jnaqqas il-pis tat-taxxi fuq il-familji Maltin u Għawċin se jżomma tant li għal dan il-budget għat-tieni sena konsekuttiva mhux se jintroduċi l-ebda taxxa ġdida.